It-tibdil fir-rotot tal-karozzi tal-linja ikomplu jħallu effett negattiv fuq il-passiġġiera. Il-ħamis filgħodu numru ta' persuni rrakkontaw l-esperjenza qarsa tagħhom ma' dan l-istazzjon. Ħaddiema li tkellmet ma' One News qalet li minn meta beda s-servizz il-ġdid qed qatta minn tal-inqas satejn fuq l-istage tistenna. Kien għalhekk li flimkien ma' sħaba bdiet tikri minivan li flimkien ma' xiri tal-biljett tal-arriva l-ispejjeż marbuta ma' trasport fix-xahar telaw għal 50 euro. Naqadna grupp minn naqa tas-Sawt li qed nikru minivan filgħodu. U kemm tiġik? Il-minivan qed jiġina xi 20 euros u mbagħad ikolli nħallas il-weekly ticket ta' l-arriva x'filgħaxija ma nistax ninqeda bil-minivan, allura kont qed tiġini 50 euros fix-xahar by and large. L-istess esperjenza għadda minna student tal-Junior College li minkejja li kien fuq l-istage fis-6:30 ta' filgħodu wasal l-iskola fid-9. Ara, it-tifel telaq fis-6:30 mid-dar, anzi fis-6:30 kien fuq l-istage. Ġiet tal-linja ġiet fit-8:15 u wasal l-iskola fid-9. Intant il-Partit Laburista nieda kampanja relatata ma' trasport pubbliku. Fiha l-Partit Laburista jitlob lil pubbliku biex jagħti l-opinjoni tiegħu dwar ir-rotot minn u lejn il-lokalitajiet li fihom joqogħdu. Il-pubbliku jista' jagħmel dan billi jibgħat email fuq trasportpubbliku@partitlaburista.org jew inkella jikkummenta fuq paġna li ġiet ikkreata apposta fuq Facebook.